Kummenti pożittivi dwar il-fatt li familji u negozji li għandhom kontijiet pendenti tad-dawl u l-ilma se jibbenefikaw mit-tnaqqis fl-imax. L-iskema l-ġdida tippermetti perjodu ta' regolarizzazzjoni biex dawn il-pagamenti jitħallsu. Tkellimna mad-Direttur Ġenerali tal-Kamra tal-Kummerċ Kevin Borch. Il-Kamra hija sodisfatta li din id-darba ġie deċiż li xi forma ta' benefiċċju fejn jidħol id-dawl jiġi estis ukoll għan-negozji. Fl-istess ħin però nixtiequ nikkjarifikaw li fil-waqt li aħna favur għal dan it-tip ta' benefiċċju għal min ġenwinament waqa' lura fil-pagamenti, bl-ebda mod ma aħna naqblu ma' xi tip ta' aġevolament għal min seraq l-enerġija. Aħna nemmnu li n-negozjant onest m'għandux iħallas għal min seraq. L-iskema tfasslet wara diversi laqat, inkluż ma' laqdiet ta' min iħaddem u se tkun qed tinċentiva lin-negozju u l-familji li waqgħu lura fil-ħlasijiet tagħhom tul l-aħħar snin. Ħadna l-kummenti tad-Direttur Ġenerali tal-Assoċjazzjoni Maltija ta' min iħaddem l-MEA Joe Farrugia. Bħalma nafu kien hemm numru ta' organizzazzjonijiet u anke konsumaturi li kienu waqgħu lura fil-ħlasijiet tal-kontijiet tad-dawl l-ilma. Il-fatt li l-Gvern ħajat di l-amnestija fuq l-imaxijiet li u marbuta mal-kondizzjoni li jridu jitħallsu l-kontijiet hija tajba għaliex ħatejn lil dawn biex jiġu in line ma' dak li kellhom iħallsu. U aħna nemmnu li l-kontijiet qegħdin hemm biex jitħallsu. Familji u n-negozji li jażlu jħallsu l-flus kollha dovuti fuq il-kontijiet għas-servizzi tal-elettriku u l-ilma fil-perjodu ta' regolarizzazzjoni se jifrankaw li jħallsu 75% tal-imax dovut. Aħna bħala GRD ovvjament l-iskema hija pożittiva. Aħna wkoll mal-Ministru Mizzi u mal-Ministru Cardona rridu ovvjament naslu iktar. Aħna bħala GRD proponina li jkun hemm charter, il-kumpanija ġdida li ħadet over l-Ele Malta jkun hemm charter man-nies tal-business biex ikun hemm arranġamenti bej business u business. Ukoll m'hemmx il-membri tagħna kollha mhux pożizzjoni li jagħmlu l-pagament minnu fih. Allura hemm arranġamenti wkoll li l-ħlas isir fuq tul ta' żmien. Il-perjodu ta' regolarizzazzjoni daħal fis-seħħ mill-ewwel ta' Settembru u jintemm fl-aħħar ta' Ottubru.